se niddiskuti suġġett li jolqot ħafna minna, il-BCRS. Meta aħna jkollna l-kontenituri u mmorru niddepożitaw u nieħdu lura il-flus ta' dak li nkunu nfaqna ma dejjem tajjeb għall-ambjent. Ikun hemm kritika ma wkoll kostruttiva, ikun hemm min jixtieq l-affarijiet jitranġaw, però issa l-BCRS Malta ilha topera minn Novembru tal-2022. U llum biex jispjegalna aħjar għandi lill-kap eżekuttiv ta' BCRS Malta, is-Sur Alexander Galja. Grazzi li ġejt magħna. Is-suġġett tiegħek huwa suġġett popolari għaliex in-nies issa draw li jekk kif ikollhom il-kontenitur kulħadd imur bil-boros u hemm ħafna llum fejn tmur biex tieħu il-rifużjoni lura. Indrat is-sistema kif sejrin? Ilna mill-2022 f'Novembru ta' dis-sena nagħlqu 4 snin, imma ngħidu fuq 3 snin għalissa. Kif sejrin bħala numri kemm in-nies qegħdin jużawha din? Mela, l-iskema nistgħu ngħidu li anke komparat ma' pajjiżi oħra fl-Ewropa li ilhom daqsna ħadmu l-iskema kienet suċċess nistgħu ngħidu tajjeb ħafna. Fil-verità, il-ġbir is-sena l-oħra fil-ħar tas-sena qabeż il-85% tal-kontenituri kollha li jiġu mpoġġew fis-suq fejn jitlu beverages biex nagħtu ftit numri impoġġew fis-suq b'retu ieħor ftit iktar minn 270 miljun kontenitur u iktar minn 240 miljun inġabru. Iktar minn, isimgħu, 240 miljun kontenitur. Inkredibbli. Allura għax biċċa xogħol ikolkom biex imbagħad ovvjament meta tieħduhom mill-magni u mbagħad xi proċess kbir hemm. Illum tħaddmu ħafna nies intom. Aħna nħaddmu 50 ruħ full time, ġifier s-sena kollha, però fis-sajf kważi nirdupjaw. Għaliex fil-qwa tas-sajf, dawk it-tliet xhur tas-sajf, niġbru kważi miljun kontenitur kuljum. Miljun kontenitur kuljum fis-sajf, ġifieri meta ngħidu s-sajf minn Lulju Awwissu Settembru. L-aqwa tas-sajf huwa minn Lulju sa Settembru u nibdew naraw iż-żidiet minn Mejju u s-sajf tagħna u l-pita jikkarkar sal-aħħar ta' Ottubru. Astemmen ta' ċifri huma enormi u ġbiċċa xogħol. Ġifieri normalment tħadmu 50 full time u fis-sajf jirdupjaw 100. Yes. Għax inkella ma tlaħqux. Inkella ma laħqux. Għaliex inti għandek l-iskema tinvolvi il-ġbir kuljum mill-lokalitajiet kollha li huma fejn huma magni. Hemmhekk għandek 350 magna imqasmi ma' Malta Għawdex kollu. 350 Malta Għawdex. Iva, wieħed mill-iktar pajjiżi li fih fil-fatt magni pubbliċi. Imbagħad hemm ukoll skema li bejtu ieħor 15% jinġabru minnha li għadik ngħidu l-iskema manwali. L-iskema manwali tapplika għal ħwienet żgħar li m'għandhomx spazju biex jagħmlu magni u anki għal dak li jissejjaħ ħoreka, ġifier hotels, restaurants, cafeterias. X'jagħmlu dawn jiġbruhom huma? Dawna iżommuhom huma fil-boros u jisseparaw il-ħġieġ mill-bqija u aħna imbagħad fil-ġranet speċifiċi fil-ġimgħa immorru niġbruhomlhom. Niġbruhom u nodduhom fl-impjant. Għaliex huma wkoll jieħdu l-famuża 10 cents lura. Nixtieq nfakkar li l-famuża 10 cents titlaq billi titpoġġa mill-produttur jew l-importatur tibqa' timxi mar fl-ixkun u fl-aħħar tmur lura għand il-konsumatur. Ekku. Ovvjament ikun hemm sambat ngħaddu wkoll għall-proġett pilota u mbagħad għall-ġbir mid-djar. Ikun hemm il-kritika forsi li jew magni jkunu mimlijin fil-bidu speċjalment. Intom il-kritika tisimgħuha u xtaqt inkun naf ukoll naf li l-magni qed biddiltuhom minn dawk li kienu qabel u x'hekk spjegali ftit. Il-magni qegħdin nimprovjawhom, nupgradejawhom, daħħalna magni wkoll li huma li jieħdu ħafna iktar volum, għandna 10 madwar. Daw l-10 daw li ddaħħalhom tagħti. Bażikament tagħti l-borża u jissortjaw il-plastik mill-landa. Ovvjament dawn huma l-iktar popolari għaliex min ikollu volum kbir. Mhux dak li toqgħod iddaħħal wieħed. Għax dak fih ix-xogħol.
fih ix-xogħol mhux ħażin, jiena ġieli mortu naħli mhux naħli, imma ita kedda, ġifieri jekk ħadbidluhom aħjar jekk tista' tpoġġi kollox f'salt u tieħu. Il-verità li jrid ikollok taħlita minn kollox. U li ġara, kieku ma smajniex mis-suq hemm barra, kieku l-improvements ma sarux. Il-verità hi li meta nbdiet l-iskema ħadd ma ħaseb li se tkun daqshekk suċċess malajr. Fil-verità bdew jinġabru ħafna iktar numri iktar milli kien antiċipat. Ukoll is-suq ħadd ma kien jafu, meta ngħid is-suq kif ħajreaktjaw in-nies biex iġibu lura il-kontenituri. Mela kellek nies għadhom qed jitalmu jħadmu l-iskema, kemm il-darba ħadd toħroġ tiġbor. Minn fejn ħadd tiġbor, kif ħadd battalhom, ħadd ma kien jaf, kienet l-ewwel darba sa ssir. Ovvjament fil-bidu kien hemm challenges li jimbagħad meta tibda tiġbor id-data u tibda titgħallem in-nies kif qegħdin jitqasmu, illum għandna data biżżejjed li nafu pereżempju fiex l-iktar lin-nies imorru. Nafu l-iktar imorru filgħodu bejn is-7 u d-9, imbagħad għandek pik oħra bejn is-satejn u l-5. Nafu li hemmhekk jridu nkunu iktar preparati biex jinbattlu l-magni iktar ta' spiss. Hemm pjan li daw il-magni li jieħdu kollox f'salt li tmur tbattal ammont li jżdiedu dak tip ta' magni x'iktar komdi? Eventualment, mhux ngħidlek li għandna l-pjanijiet issa, mhux ntik dati, però dan id-diskussjoni il-ħin kollu għaddejjin u fil-fatt hemm pjanijiet li jiżdiedu xi ftit oħra minnhom u jiżdiedu anke iktar lokalitajiet. Dejjem naraw is-suq, dejjem naraw iktar fejn qed jinġabru u fejn hu iktar komdu għan-nies, in-nies xuru huma fejn qed jippreferu illum mid-dejta li ikollok il-lokalità u l-magna. Allura il-ħin kollu kważi nitkellmu ma' regolatur għax naħdmu ħafna fil-qrib ma' regolatur biex immexxu l-magni minn posta ieħor ħalli n-nies kemm jista' jkun naqduhom iktar. Kellkom dan il-proġett pilota li tmorru intom fid-djar u issa smajna l-aħħar jiem li ħatamluh nazzjonali. Nispjega ftit x'inhu dan l-inizjattiva ġdida. Fil-fatt il-proġett pilota kien kooperazzjoni u anke idea li ġiet mid-dejta li kien hemm fejn flimkien ma' regolatur realizzajna li kien għad baqa' grupp ta' nies li mhumiex moqdin li huma n-nies li għandhom diffikultà biex forsi jimxu jew jaslu lejn il-magni, anzjani, nies b'diffikultajiet ta' mobilità. U hemmhekk inħoloqt l-inizjattiva bejn il-Gvern Clean Malta, id-Dipartiment ta' Cleansing, ir-Regolatur u l-BCRS, fejn hemmhekk ħoloqna mudell fejn l-ewwel ftemna li nagħmlu proġett pilota fejn il-BCRS provdiet il-magni. Il-Gvern kellu xi vannijiet li għamilnihom pilot project u bdew għamlu minn Ġunju li għadda bdew iduru naħseb xi 30% ta' Malta, ma kienx Malta kollha. U issa da ħajkun nazzjonali dal-proġett? Issa fil-verità Cleansing investew huma f'sitt vannijiet b'magni li jitlu fil-vannijiet u f'kooperazzjoni mal-BCRS il-Cleansing Malta iħadmu il-vannijiet u jieħdu l-appuntamenti u ħajġi estis minn dil-ġimgħa beda jiġi estis il-proġett għalma Malta kollha. Il-magni li huma fuq il-vannijiet huma imqabdi mas-sistema BCRS eżattament bħal magni kollha li huma Malta, ġifieri kif il-kontenitur jinġabar il-klient jingħata voucher u jkun jista' jmur jisarfu. Ġifieri ma rrid ikun hemm raġuni valida u x'hekk biex ma jkunx hemm ħela ta' riżorsi, ġifieri persuni vera għandhom problema ta' mobilità. Daw x'jagħmlu jagħmlu kuntatt magħkom jew mal-cleansing? Jista' jagħmlu kuntatt mal-cleansing, il-cleansing għandhom numru dedikat u aħna wkoll meta jiċċemplu lilna ngħadduhom aħna mal-cleansing biex jagħmlu l-appuntament. Ġifieri għalkemm aħna kumpanija jew kumpaniji separati hemm sinerġija li ma noqogħdux nibgħatu n-nies minn posta ieħor. Jekk eżempju lilna aħna xorta waħda ngħadduhom mal-cleansing fejn jagħmlu l-appuntament, il-cleansing jiċċekkjaw li jkodifikaw u jmorru jiġbru. Imbagħad il-vannijiet tal-cleansing jiġu bil-materjal għandna għand il-BCRS, aħna nkunu ġa nafu l-inġabar u l-vouchers ikunu ġa ħarġu. Il-vouchers ikunu ħarġu mill-BCRS u jissarfu fil-ħwienet eżattament bħal vouchers l-oħra
kollha li jinġabru mill-RVMs. Sur Galja, kemm tara pożittiva llum il-settur tal-volontarjat qiegħed jutilizza din l-iskema. U għallu jiena nara pożittiva illi ikun hemm diversi għaqdiet volontarji iħeġġu lin-nies biex jużaw l-iskema tal-BCRS u flok jutilizza bniedem jitħanam il-karità. Kemm tara pożittiva din ġina qed tiġri issa ndrat u naħseb qed tinkoraġġixxi biex dak li jkun flok jarmi fluxkun tal-plastik li jkun ħallas għalih 10 cents jiġbru u jagħtih lil dawn l-għaqdiet volontarji. Fil-verità, inħolqot skema pożittiva ħafna li aħna wkoll ninkoraġġixxu u nissapportjawha. Għandek l-iskema li għandna aħna stess li min irid minn John Magna jagħti donazzjoni. Interessanti. Imbagħad għandek dawn l-għaddiet volontarji li aħna nissapportjawhom anke meta ikollhom massa kbira ta' kontenituri inħalluhom itellawhom fejn nissortjaw u għandhom faċilità apposta biex kemm jista' jkun inħaffu l-proċess u fl-istess ħin nista' ngħidilkom li dawn l-għaddiet plus l-isforz kbir tan-nies nixtieq ningrazzja anke lill-pubbliku li għamel isforz Malta tnatfet. Veru. M'għandekx issir fl-ixxuna fit-triq u laqas fil-baħar. Ekku, u għaw min u kol nara pozittiva li forsi jutilizza biex jġemma xaħġa, ġifiri. Aħna għalina ma tamilx differenza. Sur Galja, kifetlek għandi ħafna iktar mistoqsijiet, nerġa' nistiednek għax interessanti anka forsi narawna aġġornament qed jiġri. Grazzi tal-li offrejt ftit mill-ħin prezzjuż tiegħek ta' kien Alexander Galja, l-kap eżekuttiv ta' BCRS Malta. Grazzi li segwejtuna.